Il-President tal-Partit Laburista Daniel Micallef stqar li l-Partit Laburista fil-Gvern mexxa l-qudiem u ħadem fuq bosta proposti li għamlet il-General Workers Union. Huwa stqar li l-Partit Laburista jilqa' b'mod pożittiv il-proposta li tkun mandatorja li ħaddiem jistieħeb ma' trade union. Dan fil-waqt li qal li huwa importanti li tiżdied l-edukazzjoni dwar l-importanza ta' trade unions. Micallef qal dan waqt laqa li l-Partit Laburista kellu mal-General Workers Union bħala parti minn sensiela ta' attivitajiet li l-Partit Laburista qed jagħmel għall-40 anniversarju mill-ħelsien. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Micallef saħaq li tul dawn l-aħħar 40 sena l-ħaddiema għamlu passi kbar bil-General Workers Union tkun it-Trade Union wara bosta kisbiet li għamel il-ħaddiem tul l-aħħar snin. Għalli kien il-Partit Laburista li beda l-ġlieda kontra l-prekarjat li l-General Workers Union tant kien ilu jiġġieled għaliha. Dan fil-waqt li l-Partit Laburista se jibqa' miexi id fit mal-General Workers Union u ma' unions oħra bl-istess prinċipji. Fadal xi jsir anke bl-andament ekonomiku ġdid ħanajdulu hekk għall-pajjiżna jqumu sfidi ġodda, sfidi li aħna kommessi li nkunu flimkien mal-General Workers Union, unions oħrajn li għandhom l-istess filosofija ta' ħsieb fuq quddiem sabiex dejjem nissalvagwardjaw l-interess tal-ħaddiema u l-familji tagħhom sabiex dan it-tkabbir ekonomiku li qed jesperjenza pajjiżna il-ġid tas-sew jasal għand kulħadd. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, saħaq li fil-waqt li l-kisbiet ekonomiċi ta' pajjiżna ikomplu jnibtu sfidi ġodda, jidher li dan il-Gvern qiegħed imiss il-pols tal-ħaddiem. Huwa saħaq li kif għamlet fi żmien il-ħelsien, il-General Workers Union se tibqa' taħdem id fit mal-Gvern sabiex tkompli tikseb iżjed għall-ħaddiem. Bħal meta 40 sen ilu il-Gvern u l-Workers Union kienu flimkien fil-ħsieb tagħhom ta' Malta ħilsa u kif għandha jaraw it-triq il-qudiem ukoll qed nerġgħu nagħmlu l-istess affarijiet illum imma f'kuntest totalment diġitali u f'ekonomija li hija globalizzata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.